George Vella attenza l-laqgħa ġewwa Brussell fejn l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea trattaw is-sitwazzjoni tal-pajjiżi ġirien tan-naħa tal-isfel tal-Ewropa. Huwa appella lill-Unjoni Ewropea biex tintervjeni iżjed fil-Libja. Il-Ministru Vella enfasizza li l-Unjoni Ewropea għandha żżid l-impenn fil-Libja filwaqt li tejjeb il-viżibilità f'dan il-pajjiż hekk kif dan ma jikkonċernax biss lil-Libja iżda wkoll lill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru awgura lil-Libja biex tibqa' mixja fit-triq ta' aktar paċi u demokrazija. Huwa tkellem fuq is-sitwazzjoni fis-Sirja u saħaq li jinsab diżappuntat li ma ntlaħaqx qbil għal waqfien mill-ġlied matul il-laqat li ssejħu Ġeneva 2 li seħħew xahar ilu. Il-Ministru wera ttama li t-taħdidiet il-ġodda f'Ġeneva li bdew il-bieraħ jibnu fuq miżuri ta' konfidenza li waslu għal politika aħjar. Matul il-Kunsill tal-Ministri, il-Ministru George Vella tkellem ukoll fuq l-iżviluppi tal-Eġittu u t-Tunezija u qal li dan l-iżvilupp huwa aħbarijiet tajba u kawża ta' ċelebrazzjoni u tama. Fir-rigward tal-Eġittu, il-Ministru laqa l-Kostituzzjoni l-ġdida u nnota li din il-Kostituzzjoni tħaddan id-drittijiet u l-libertajiet fundamentali b'referenza għad-drittijiet tan-nisa. Filwaqt li kkundanna l-atti ta' vjolenza f'dan il-pajjiż u qal li l-politika inklusiva tista' ġib stabilità politika u ekonomika fil-pajjiż. Fl-aħħar il-Ministri indirizzaw ukoll l-isħubija tal-Ilvan tal-Unjoni Ewropea u s-summit riċenti bejn l-Unjoni Ewropea u r-Russja fejn il-Ministru Vella qal li filwaqt li r-relazzjoni ta' bejn l-Unjoni Ewropea u r-Russja tinsab f'perjodu delikat hemm bażi ta' kooperazzjoni li tista' tintlaħaq. Dwar is-sitwazzjoni fl-Ukrajna, il-Ministru Vella qal li l-pożizzjoni ta' Malta ili jrid ikun il-poplu Ukren li jiddeċiedi il-futur tal-pajjiż. Waqt il-Kunsill tal-Ministri, il-Ministru George Vella kien ikkumpanjat mir-rappreżentatriċi ta' Malta għall-Unjoni Ewropea l-Ambaxxatriċi Marlene Bonnici.